Il-qalba l-gas fl-impjanta dell-Emara issa ġiet iċċertifikata li kienet pass għaqli għaliex it-tnaqqis fit-tniġġis fl-arja kien enormi. Kumpanija sussidjarja ta' Shanghai Electric D3 Power Generation wet estudju dwar it-tnaqqis fit-tħaħen u riżultati li ħarġu huma impressjonanti. Fil-fatt li studju juri iswed fuq l-abjad li saħansitra ċertu gazzijiet fl-arja ġew eliminati għal kollox fil-waqt li oħrajn naqsu jew bin-nofs jew b'mod drastiku ħafna. Tabella li D3PG pubblikaw fost l-oħrajn tur il-kubrit issa huwa xi ħaġa tal-passat fil-waqt li l-monossidu tal-karbonju niżel f'livelli verament baxxi. L-istudju jagħmilha ċara li t-tnaqqis fit-tħaħen huwa qawwi anki meta wieħed jikkunsidra li t-tnaqqis fit-tniġġis huwa mqabbel mal-limiti fissati mill-gvern u mhux mal-livelli tat-tniġġis li kien hemm qabel il-qalba għall-gass. Dan għax il-livelli tat-tniġġis fl-arja kien ferm ogħla mill-livelli ffissati mill-gvern illum li huwa marbut ma' politika ambjentali adottata mill-Kummissjoni Ewropea u trattati ambjentali bħal dak tat-tibdil fil-klima f'Pariġi li pajjiżna huwa firmatarju għalih. L-istudju jikkummenta wkoll dwar il-politika tal-gvern fl-enerġija u jgħid li sa minn 4 snin ilu il-gvern beda bil-proġett biex il-power station tal-BWSC teqleb mill-aktar żejt li jniġġess jiġifieri il-heavy fuel oil għall LNG, gas naturali likwifikat. Apparti dan l-istudju jgħid li l-enerġija provduta mhix biss nadifa iżda ferm irħas minn dik tal-heavy fuel oil li bekk waslet għal rohs qawwi fil-kontiet tad-dawl għall-familji u n-negozji.